Irridu li din is-seduta tkun biss il-bidu ta' proċess f'din il-Kamra u għalhekk qed nitolbu li jitwaqqaf kumitat parlamentari sabiex jiġu diskussi fid-dettall ir-rakkomandazzjonijiet illi ħarġu mir-rapport tal-inkjesta. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech f'diskors illi għamel fil-Parlament wara il-ħamis ġiet ippubblikata l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-Istat Malti, Sur President, li l-bieraħ ġie kundannat irridu natfuh. U dan jeħtieġ li nagħmluh il-kol flimkien. Irridu wkoll iva indewwu l-ferita. Il-ferita ta' din artna. Mill-ġerħa il-kbira tal-inġustizzja. Qed nitlob li jitwaqqaf kumitat parlamentari biex jiddiskuti fid-dettall dawn il-proposti, dawn ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mir-rapport u sabiex jara u sabiex flimkien niżguraw li dawn jitwettqu mill-aktar fis. Fil-Parlament Bernard Grech qal li għandna Prim Ministru li huwa maqtuħ mir-realtà, Prim Ministru li qed jipprova jnessi dak li pajjiżna għex fis-snin li għaddew, Prim Ministru li baqa' jiddefendi il-ħażin magħruf. Huwa qal li l-Istat u l-Gvern li jmexxih huma responsabbli qtil ta' Caruana Galizia għax lok għamel xogħlu u azzjoni ħares lejn in-naħa l-oħra. Huma responsabbli għaliex minflok ma għamlu xogħolhom u ħadu azzjoni dwar l-istejjer ta' korruzzjoni li kienet qed tikxef jew aħjar ħallew lil min kellu l-awtorità biex jaħdem u jinvestiga dawn l-istejjer huma għażlu illi jiddemonizzawha. Bernard Grech qal li fil-kuntest ta' dak li ħarġ fl-inkjesta għandna Prim Ministru li qed jagħti l-impressjoni li hu qed imexxi gvern differenti. Għadu imexxi gvern li għadu iġib ruħu bl-istess mod. Għadu jipproteġi diversi persuni li missu ilhom illi jittellaw il-qorti. Huwa qal li din l-inkjesta hija biss il-bidu biex pajjiżna jibda jsewwi din il-ġerħa, ġerħa li kibret u qed tipperikola r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hawn Bernard Grech semma qtil tal-kuġina tiegħu Karen Grech li sal-lum għadha ma ħarġitx il-verità dwaru. Huwa sostna li minkejlu ġieħ u tbatija f'dan il-pajjiż ma nbidel xejn, għalhekk huwa importanti li l-Istat Malti li ġie kundannat jitnaddaf u dan għandu jsir b'ħidma konġunta fi sforz nazzjonali. Spjega kif dawn l-aħħar snin ta' Gvern Laburista pajjiżna ra l-kollass tal-istituzzjonijiet. Qed jibżgħu il-Maltin u l-Awċin bħala. Minflok jibżgħu il-kriminali il-kbar li għadhom jiġru mas-saqajn. Dan il-gvern għadu ma tallem xejn u għadu qed jaħbi għal ħaddieħor. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jipproteġi lill-poplu Malti kollu. Hemm bżonn li niġġieldu l-biża' bit-tama. Hemm bżonn li Malta tkun aħjar. Malta jixirqilha aħjar minn hekk. Irridu naslu f'punt fejn il-tuħ ta' qalb inbidluh f'paġna ġdida ta' ġid, serħan, serjetà u serħan tal-moħħ. Bernard Grech qal li hu żgur mhux se jkun Prim Ministru ta' Gvern korrott, Prim Ministru li kien lid il-lemenija ta' Joseph Muscat wara li ġraw dawn l-inġustizzji kollha. U qal li quddiem dan kollu f'pajjiżna għandna Prim Ministru li huwa pupazz ta' dak li poġġih fuq is-siġġu tal-poter. Għax kieku ma tkunx pupazz, nerġa' ngħidlek illum fl-aħħar 4 kelmiet tiegħek. Sib il-kuraġġ biex tiċħad lil Joseph Muscat. Fl-istess seduta parlamentari ħaddu sehem ukoll id-deputati nazzjonalisti Carol Aquilina, Teresa Comodini Cachia, Joe Ellis u Jason Azzopardi.